Minkejja d-diffikultajiet li ġabet magħha l-pandemija tal-COVID-19, bejn l-2018 u l-2020 kienu 843 l-imprizi reġistrati u attivi f'Malta li ħadmu 10 minn nies jew aktar li komplew jinvestu fl-innovazzjoni. Fl-2020 dawn l-imprizi bejniethom nefqu 178 miljun euro fuq innovazzjoni. Skont sħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, mir-riżultati tal-aħħar sħarriġ komunitarju dwar l-innovazzjoni joħroġ li kważi 12% tal-imprizi introduċew innovazzjonijiet li naqsu l-użu tal-enerġija jew l-impronta tal-karbonju tagħhom. Fl-istess waqt, aktar minn 10% tal-imprizi ħadu inizjattivi biex jirriċiklaw l-iskart l-ilma jew materjali biex jużawhom huma stess jew biex ibijawhom. L-imprizi l-aktar li nefqu fuq l-innovazzjoni kienu fl-oqsma tal-informazzjoni u l-komunikazzjoni, tal-manifattura u tal-attivitajiet finanzjari u tal-assigurazzjoni. Mill-istħarriġ irriżultaw wkoll li ftit aktar minn 17% tal-imprizi innovattivi indikaw li kellhom mill-inqas ftehim wieħed ta' kooperazzjoni ma' imprizi u organizzazzjonijiet oħrajn.